15-il xahar wara l-qtil tal-Assana Sissé Sulejman, il-loqom ta' sigaretti li nstabu fil-karozza li allegatament minn ġo fiha ġew sparati t-tiri li qatlu lil Livorjan għadhom ma ġewx ittestjati biex ikun stabbilit jekk fuqhom kienx hemm qabbra tal-porvli riżultat tal-isparatura. E kif il-qorti komplet tinstema l-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Francesco Fenek u Lorin Xikluna, iż-żewġ soldati implikati fl-assassinju tal-immigrant, esperti forensiċi qalu li sa issa testijiet fuq il-fdalijiet tas-sigaretti misjuba fit-Toyota Starlet għadhom ma sarux. Dawn għadhom issiġillati u qed jistennew li jintbagħtu barra għal testijiet għax tali testijiet ma jsirux pajjiżna. Ir-riżultati ta' dawn it-testijiet jistgħu jgħinu biex jiġi stabbilit jekk it-tiri fatali ġewx sparati mill-karozza li fiha nstabu l-fdalijiet tas-sigaretti. Tul is-seduta tal-lum uffiċjali tal-Pulizija ppreżentaw rapport li fih jitkellmu dwar l-evidenza miġbura mill-vettura. Din l-evidenza tinkludi l-marki tas-swaba. L-esperta tal-qorti tad-DNA wkoll ippreżentat ir-rapport tagħha wara li kienet ingħatat mazza tal-baseball li wkoll nstabet fil-karozza ta' wieħed mill-imputati sabiex tkun spezzjonata. L-esperta madankollu qalet li mit-testijiet li għamlet ma waslitx għal konklużjonijiet ċerti. Uffiċjal tal-Pulizija li kien inkarigat li jieħu l-arma li allegatament intużat fid-delitt fl-Istitut Forensiku tal-Olanda spjega kif kien ġar l-arma lejn l-Olanda taħt sigurtà stretta. L-esperti kienu qalu li l-arma taqbel mal-bullets li kienu ġew sparati u li qatlu lil Sissé. Għal Francesco Fenek qed jidhru l-avukati Giannella De Marco u Stephen Tonna fil-waqt li għal Lorin Xikluna qed jidhru Franco De Bono, Chris Buzzietta u Julian Farrugia. Il-każ qed jinstema' quddiem il-Maġistrat Ian Farrugia ikompli f'Settembru.